Xahar wara li l-Gvern ħabbar li għall-ewwel darba rdoppja n-numru ta' sajjieda li jistgħu jistgħaddu għat-ton, il-Partit Nazzjonalista sejjaħ lill-midja l-konferenza tal-aħbarijiet f'Marsaxlokk dwar is-sajt. Hawnhekk il-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-sajt Edwin Vassallo qal li l-Gvern huwa inviżibbli. Huwa inviżibbli, ma jinħass, ma jitkellemx, ma jiddialogax. Mistoqsi minn One News biex isemmilna mqarweda waħda illi dan il-Gvern mhux qiegħed iwettaq fil-qasam tas-sajt, Edwin Vassallo spiċċa weġibna fuq il-ħaxix fil-Pitkalija. Tiet li Joseph Muscat f'dawn l-aħħar 6 snin ma wettaqx dak illi wiegħed. Tista' semmi l-imqar miżura waħda li ma wettaqx fiha dak illi wiegħed? Hija pereżempju jekk nitkellmu fuq tal-bidja, is-sitwazzjoni fil-Pitkalija da kif kienet 6 snin ilu. Vassallo saħansitra qal li l-Prim Ministru ma joffrix tama u li m'għandux viżjoni għal ġejjieni għal dan is-settur. Dan minkejja li fl-aħħar jiem tħabbret żieda ta' 34,000 tunellata fil-kwota tat-ton illi se tinqasam bejn is-sajjieda kollha, inkluż dawk żgħar li jaħdmu full-time u li hija maħsuba biex mhux biss issaħħaħ lis-sajjieda eżistenti iżda tagħti wkoll inċentiv u opportunità lil sajjieda biex ikomplu jsaħħu l-flotta Maltija fil-qasam tas-sajt. Meta affaċċjat b'dawn il-fatti, Edwin Vassallo rrifjuta li jwieġeb aktar minn mistoqsija waħda. Rajna wkoll li x-xahar li għadda. Tul il-konferenza Vassallo njora fost oħrajn il-fatt li l-Gvern nida wkoll miżura illi kienet wegħda elettorali ta' 100,000 euro f'appoġġ finanzjarju lis-sajjieda għall-iskema ta' restawr tad-dajes u investiment ta' 700,000 euro fuq it-tiswija u l-bini mill-ġdid ta' 10 skali illi jintużaw mis-sajjieda fil-port ta' Marsaxlokk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.